Minkejja li d-demm jingħata b'xejn mingħand id-donaturi, il-proċess kollu jiswa madwar 160 euro għal kull borża, investiment li huwa kruċjali partikolarment għal pazjenti tal-kanċer fost oħrajn. L-erba' filgħodu l-President ta' Malta George Vella żar iċ-ċentru tal-Oti tad-Demm ġewwa Gwardamanġa fejn iltaqa' mal-ħaddiema u ntwera l-proċess kollu biex jittieħed id-demm. Matul is-sena li għaddiet madwar 22,000 persuna f'pajjiżna urew ix-xewqa li jagħtu d-demm, iżda sfortunatament 5,000 minnhom ma setgħux minħabba xi raġuni jew oħra. B'hekk matul l-2018 kienu 17,000 il-persuna li kienu donaturi. Fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin diversi persuni oħra se jingħataw iċ-ċans li jkunu donaturi hekk kif se jkun introdott proċess ġdid. Dan il-proċess se jwassal biex uħud mill-mart li jinstab fid-demm se jkun qed jiġi eliminat u b'hekk dawk li jirċievu d-demm ikunu siguri. Fl-aħħar ta' żjara fiċ-ċentru tat-trasfużjoni tad-demm, il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lill-istaff għax-xogħol u d-dedikazzjoni tagħhom u rrikonoxxa l-fatt li dan il-proċess hu katina hekk kif kollox jimxi flimkien sakemm id-demm jasal għand min għandu verament bżonnu. Wara li dar iċ-ċentru, il-President ta' Malta mar fuq żjara privata ġewwa l-Isptar Mater Dei fejn dar il-laboratorji u ra kif il-proċess ikompli u jasal fit-tmiemu hemmhekk.